Il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Xarlo Cassar irriżenja uffiċjalment minn Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill ta' Witilgħajn. Cassar ħabbar ir-riżenja tiegħu f'email mibgħuta li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista immexxi mill-kap tal-Partit Adrian Delija. Huwa qal li m'għadux iħossu parti mill-Partit Nazzjonalista dan għax iħoss li l-lealtà primarja tiegħu għandha tkun lejn l-onestà, il-lealtà, it-trasparenza u l-kontabbiltà. Fl-email tiegħu Cassar ma tax raġunijiet għar-riżenja tiegħu mill-Partit Nazzjonalista, iżda qal li l-obbligu ewlieni tiegħu huwa iggwidat minn dak li fil-fehma tiegħu huwa sewwa u ġust għall-poplu li jservi. F'Awwissu li għadda, Cassar li kien membru tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista talab lill-Kunsill Amministrattiv tal-Partit biex jinvestiga l-allegazzjonijiet li kienet għamlet il-blogger Daphne Caruana Galizia fil-konfront tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Daphne Caruana Galizia akkużat lil Delija b'ħasil ta' flus brabta ma' ċirku ta' prostituzzjoni minn Maltin f'Londra li kienu jikru proprjetà li tagħha kien direttur. Minkejja li l-Kap Nazzjonalista ċaħad dawn l-akkużi kontrih u kien fetħilha 5 libelli li rtira wara mewta, is-Sur Cassar baqa' jisħaq li l-1500 membru tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit u t-tesserati kellhom jingħataw l-ispjegazzjonijiet neċessarji qabel jivvotaw għall-kandidati. It-talba ta' Cassar kienet waslet biex il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista jitlob lil Delija biex jikkunsidra min jeddu l-pożizzjoni tiegħu fl-isfond tal-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu. Dan wara li rċieva r-rakkomandazzjoni mill-Kumitat Konsultattiv tal-Imġiba u l-Etika tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kunsill Amministrattiv kien sostna li fl-isfond ta' riżultanzi ċari u serji tal-Kumitat tal-Etika ikun xieraq li Adrian Delija jirtira minn kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Żied jgħid li mill-investigazzjoni li saret mill-Kumitat Konsultattiv immexxi minn Lewis Gallia kien hemm aspetti oħra pendenti li kienu għadhom mhumiex verifikati u li Delija baqa' ma spjegax. Minkejja dan, Delija kien mar id-Dar Ċentrali u qal li meta kkunsidra l-pożizzjoni tiegħu iddeċida li jikkontesta l-elezzjoni għax skontu dak li kien isejjaħ bħala l-establishment tal-Partit Nazzjonalista kien qed jipprova jħammiġlu ismu u jinfluwenza l-għażla tal-kunsillieri. Dakinhar l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil qal li kieku kienu flok Delija li kien affaċċjat bir-rapport tal-Kumitat tal-Etika kieku kien jirtira mill-elezzjoni għal ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Intant ir-riżenja ta' Cassar mill-Partit Nazzjonalista waslet ġimgħa wara li hu d-deputat nazzjonalista Chris Said ħabbar li ma kienx se jerġa' jikkontesta għal kariga ta' sindku fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' nadur sena u nofs oħra.